iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma. Iltqajna hawn biex f'din il-ġurnata ta' 2 ta' Ottubru bħal fi snin oħra flimkien niċċelebraw il-ħajja ta' tant trabi li ma twildux. Nislu għalhekk quddiem Alla huma ħajjin, ħanfakruhom għaliex għalina huma żies u jiffurmaw parti mill-umanità. Huma kienu mħarsa sa mit-tnissir. Għalhekk ħanqumu bil-wieqfa u flimkien inkantaw ħdej kien ġejt mulej. Inta sema lajt wissi smajta ġed sidmu l-kri kull min jiex fidlam widnu neħil sufis jien li ħlat kwi kesbi lam dawn nibdel minnu fi Misera sandan id-daw Mibat lil-min Nek jinġed mulej Lejli trit mulej Lenek xmajtu fil-hemda tal-lej Jien immur fejn trid jekk tmexxini f'qalbi n-nos il-poplu li ntazil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq din l-Ewkaristija li fiha ser infakru lil uliedna żgħar trabi żgħar kemm dawk li twildu kif ukoll dawk li ma twildux li qegħdin quddiem Alla imma wkoll f'moħħna u f'qalbna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-laqgħa tagħna mal-mulej u flimkien ejja narfu ħtijietna u nitolbu li l-mulej jkollu ħnina minna. Nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtijatijaj l-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu bl-interċessjoni tal-anġli illum 2 ta' Ottubru. O Alla, bi provvidenza tal-aġeb int joġbok tibatilna l-anġli qaddisa tiegħek biex iħarsuna fit-triqatna kollha. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li jiżżommna dejjem taħt il-ħarsien tagħhom ħalli nissieħbu magħhom f'lejna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jgħidilna l-mulej, arani se nibgħat anġlu quddiemek iħarsek fit-triq u jwasslek fil-post li jinħejjejt. Dan il-post u il-ġenna. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Dan jgħid il-mulej. Arani, ser nibgħat anġlu quddiemek biex iħarsek fit-triq u jwasslek fil-post li jinħejjejtlek. Qis li ta' tiħwieġ u tisma' kliemu. La tmeriħx għax ma jħfrilkomx dnubjietkom għax hu ikellimkom f'ismi. Jekk tisma' sew minn kliemu u tagħmel kull ma ngħidlek,
Jien inkun l-għadu tal-edewa tiegħek u nħodha ma' min joħodha miegħek. L-anġlu tiegħi jimxi quddiemek u jwasslek għand l-Amurin u l-Ħitin, il-Periżin u l-Kananin, il-Ħiwjin u l-Ġebużin u jien neqridhom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħar flimkien, ngħidu bil-qalb, l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk flimkien. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Int li tgħix għall-ken tal-oli, li tagħmmar għad-del ta' dak li jista' kollox, jgħid il-mulej. Ken tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama. Flimkien, l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Għaxu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt, bir-rix tiegħu jattik u taħt ġwejna tisken. Flimkien, l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Ma tibżax mill-biża tal-lejl, anqas minn vleġġa tittajjar binar, minn pesta li tixxerret fid-dlam, jew minn mart li ġib il-ħerba f'nofsinhar. Flimkien, l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Ebda dejni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu u jibatlek u jħarsu fit-trikatek kollha. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar inqumu bil-wieqfa. Bil-ferħ inkantaw l-Alleluja. Birku l-mulej eżerċti tiegħu kollha, għaddija tiegħu li tagħmlu rrida tiegħu. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu d-dixxiepli lejn Ġesu u staqsewh mela minnu l-akbar fis-saltna ta' smewiet. U sejjaħ lejh tfajjel ċkejken, qiegħdu f'nofshom u qalilhom: tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna ta' smewiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna ta' smewiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir. U kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar. Għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smewiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Krist. Meta tarbija qabel iż-żmien, mhux biss qabel iż-żmien tat-twelejt, imma qabel iż-żmien illi fih fin-normalità bniedem jiġi msejjaħ minn Alla, jiġi msejjaħ lura biex jingħaqad miegħu permezz tal-mewt. Meta tarbija kemm jekk twildet, kemm jekk ma twildietx, tgħaddi minn esperjenza bħal dejn. Fil-każ tagħha ta' dik it-tarbija
tidħol malajr fil-lejna ta' sida, issejb malajr l-iskop, tilħaq malajr l-objettiv għaliex ejġiet fid-dinja, għaliex ej titwieled. Dan l-iskop aħna nilħquh biżmien min qabel u min wara. Imma din il-ġrajja tħalli trauma kbira fuq il-persuni li jgħixuha. Tħalli sensazzjonijiet illi ma jintesewx. Tħalli esperjenza li tibqa' markata mod speċjali fil-qalb, fil-moħħ tal-om u tal-missier. U hekk kif il-ħsieb huwa etern jibqa' dejjem miegħek. Għax l-imħabba hija eterna, għax l-imħabba ma tintemx, ma tiqafx, ma tispiċċax, lanqas lejn dawk it-trabi illi m'għadhomx magħna, kemm jekk twildu, kemm jekk ma twildux. Hekk ukoll kif dik l-imħabba hija eterna, it-tarbija, l-istess tarbija hija eterna. L-istess ħajja, l-istess persuna tibqa' għal dejjem. U meta niċċelebraw Ewkaristija bħal din tal-lejla, aħna nkunu qegħdin mhux biss infakru ġrajja li ġrat xi snin ilu. Mhux biss nerġgħu naqilgħu l-ġieħ u tbatija li ġarrabna dakinhar. Imma fuq kollox nkunu qegħdin nagħmlu flimkien stqarrija fil-ħajja ta' dejjem li qegħdin fija dawn it-trabi tagħna. Ejjew nemnu tassew li t-tifel jew it-tifla tagħna għadhom ħajjin, daħlu fil-ħajja ta' dejjem u qegħdin jieħdu ħsiebna huma tassew anġli fis-sema li jipproteġuna, li jieħdu ħsiebna fis-sabiħ u fl-ikraħ tal-ħajja tagħna. Biex naslu għal dawn il-konvinzjonijiet però hemm mixja li rridu nagħmlu. Il-mixja tgħaddi minn passi tqal. Wieħed minn dawn il-passi tqal huwa id-tbatija tat-telfa, id-tbatija tal-vojt, id-tbatija tal-loss. Pass ieħor tqejl li ngħaddu minnu ħafna drabi huwa tbatija tar-rabja. Id-tbatija ta' rabja forsi lejn anfusna, forsi lejn l-oħrajn, forsi lejn is-sistema anki kultant tas-saħħa, ikollniex jew ma jkollniex raġun, imma ikun hemm din ir-rabja. Rabja li kultant ukoll tasal sa Alla, rabja lejn Alla. Għax kellu jiġrili dan lili? Għax kelli ngħaddi minn dan kollu jien li nħobb daqshekk l-tfal imbagħad hawn oħrajn illi l-tfal mhux biss ma jirrispettawhomx imma saħansitra jippruvaw jeħilsu minnhom anki fil-ġewf. U mistoqsijiet oħra bħal dawn illi jesprimu li jenuna noħorġu r-rabja tagħna. Imbagħad hemm ukoll mument ieħor jibes, il-mument tas-sens taħtija. Ngħaddu minn mumenti li fihom inħossuna ħatja, nħossuna guilty, bħalli kieku għamilna xi ħaġa ħażina, bħalli kieku konna aħna xi tejb b'xi mod il-kawża tal-li ġara. U dawn il-passi tat-telfa, tal-ħtija, tar-rabja iridu jwasluna però bil-mod għal pass ieħor iktar importanti, il-pass tal-aċċettazzjoni ta' dak li ġara. Il-pass li jieħu żmien, irridu żmien biex nilqgħu, naċċettaw bħala esperjenza, bħala parti mill-ħajja tagħna l-istorja li nkunu għaddejna minnha. Irridu żmien biex nilqgħu, biex naċċettaw bħala pjan ta' Alla għal ħajjitna, pjan ta' Alla żwiġġ tagħna, pjan ta' Alla l-familja tagħna, dak li nkunu għaddejna minnu. Però meta naslu hawnhekk, meta naslu għal din l-akkoljenza, meta niftħu idejna u lil mulej ngħidulu mulej,
jiena nilqa, jiena naċċetta dak li għaddejt minnu. Imbagħad dakinhar aħna nistgħu ngħaddu propju għal din il-fiduċja, għal din il-fidi, għal din it-tama li dawk it-trabi li kienu storja fl-esperjenza ta' ħajjitna, fil-ġrajiet li ġrawlna, mhumiex storja sempliċiment passat, imma huma preżenza, imma huma esperjenza li nistgħu ngħixu minnha u ngħaddu minnha bħalissa b'tama kbira. Għaliex għax dawn qegħdin jieħdu ħsiebna, dawn qegħdin jarawna, dawn ikellmuna u aħna nitkellmu magħhom. Wara li nkunu għamilna u għaddejna minn dawn il-passi jibsa tal-ħajja, imbagħad dakinhar aħna nkunu nistgħu naċċettaw ir-realtà kif inhi li dawn uliedna għalkemm ma narawhomx, għalkemm ma nmissuhomx, għalkemm nimmissjawhom, għalkemm ma nħossuhomx forsi fil-kuntatt tal-ġisem tagħhom ma' ġisimna, però huma preżenti u nħossuhom mod ieħor, nagħmlu esperjenza tagħhom mod ieħor. Jiena nissuġġerixxi lil dawk li għadhom qatt ma taw isem li trabi li ma twildux biex tagħtuhom isem. Nissuġġerixxi lil dawk li ma jitkellmux magħhom li jkellmuhom fuq id-diffikultajiet tagħkom, fuq il-problemi li tgħaddu minnhom, għax huma tassew anġli quddiem il-missier, quddiem il-mulej li jistgħu jidħlu għalikom. U dawk li kellhom l-esperjenza li jaraw lil uliedhom forsi għal xi ftit żmien minkejja d-diffikultajiet gawdewhom u kellhom esperjenza tagħhom, dik l-esperjenza jibdew iħarsu lejha b'mod pożittiv, jibdew iħarsu lejha bħala don ta' Alla bħal kull ħajja oħra u bħala don li issa laħaq il-milja tiegħu, li issa wasal fejn kellu jasal, il-post u s-sitwazzjoni li fija jien int kull wieħed u kull waħda minna imsejħejn li naslu. Issa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu t-talbiet tagħna. Infaħruk missier tad-don tal-ħajja li tibda mit-tnissil. Mulej nitolbuk għejn lill-komunità li temmen ix-xanda riżbuħija tal-ħajja fil-ġuf. Nitolbu. Għal dawk l-ommijiet li jgħaddew mill-esperjenza kiefra tal-abort biex jirrikonoxxu it-tarbija tagħhom u jfittxu il-fejqan u l-paċi. Nitolbu. Infaħruk missier għal dawn iċkejknin li ma twildux imma li aħna ngħidulhom bisimhom u niċċelebraw l-eżistenza tagħhom. Lil Simon Peter, Kevin, Maria, Josue, Wayne, Sara, Noah Carl, Stephen, Isaiah, Angelo, Gabriel Charles, John Paul, Carlo, Jacques, Andrea, Rachel, Isaac, Stephanie, Maria, Olivia, Jack, Jonathan, Lisa, Alissa, Jonah, Bartolomeo u Pen. U l-aħwa Francesco, Michelle, Antonio, Giuseppe u Maria. Carl, Giovanni u Michelle. Luke, Mattias u Gianluca. Isaac u Dean. Isaac u Beppe. It-twins Clayton u Andrea u waħdhom Chantel. Daniel u Sara. Antonella u Stefan. Anja, Aline,
Thomas u Sky, Kieran u Carlo, Joseph u Anna, Victor u Peter Paul, u oħrajn li ma nafux isimhom. Għat il-faraġġ tiegħek lill-ġenituri u l-familjari tagħhom u imlihom bil-ferħ meta jifhmu li dawn jannu is-sebħ u l-kobor tiegħek. Nitolbu. Nfaħruk mis-Sir Qaddis għaxin dawn il-ħwejjeġ ċarrafthom lil minu ċkejknin. Nitolbuk tgħinna nafdaw iktar fik. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Sa noffru il-ħobs u l-imbit, frott tal-art, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem. Ejjew mal-offerti tagħna nfusna. Mal-offerta tagħna nfusna noffru wkoll il dawn ix-xkejknin tagħna. Ħankunu l-koll flimkien fuq l-artar. Ħankantaw flimkien mulej fidejk. Sibitna ndabru l-altar u naraw is-sagrifiċċju ta' salib. Tal-moment offru talina l-kol biex fuq tieħu ta' kuljum. Mulej fidejk jien nagħti ħajti lilek. Mulej fidejk ma nal-ħobs u l-imbit. Mulej fidejk hawn ir-rida tiegħek fuq dan l-altar. Hawn inmulej. Hawn hawn Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħajilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qed nagħmlulek fġieħ l-anġli qaddisa tiegħek. U fil-ħnina tiegħek għatina li bil-ħarsien tagħhom bla eda neħilsu mit-tiġrib ta' din il-ħajja u naslu b'wiċċ il-ġejd fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Ħanerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru t-tifħir li jingħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li jintratt lil dawn il-ħlejjaq li bihom inti taxxaq u ġieħ moti lilek għall-kobor u s-sebħ tiegħek. U hekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ u hekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna naslu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli waqt li aħna buċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu it-tifħir tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam,
tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Inqumu bil-wieqfa. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dan il-ħobs u nixorbu dan il-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqtuk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton li qed jippresjedi din l-Ewkaristija, is-saċerdoti u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Kakija u l-mejtin tal-familja Kakija. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Appostu, l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewi, jitqaddes ismi, tiġi saltnata, ikull tritjent kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalim. Iddaħħal biex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi
Ejd biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-missier tagħna lill-ibnu kollu kemm hu. Ġesu jingħata lina kollu kemm hu. Issa kif ikun ġewwa fina, nitolbuh jibdilna fih biex hu jgħix fina. U nżommuh magħna l-ħin kollu biex ma sampaw ngħidu mhux jien ngħix, iżda Kristu jgħix fina. Jurina trequ u jwassalna il-koll flimkien għand il-missier. Nirċievu lil Ġesu b'ħafna mħabba u b'ħafna gratitudni. Ħankantaw flimkien Iżajja 49. At ma jkun li ninsikom u li di fuq il-pala najdejja imnaxi. At ma jinser ninsikom ma nħallikom għat il-tima kif nista ninsajin nuli tistawom tinsa lil-bina jew xi mara tarbija ġewħalġu u jek tasa li tinsa di jek tasa li tinsa lom jina lilek għatma. Tqarbina ta' xewqa u Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax nħobbok nali għax offendejtek, nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-tqarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-tqarbina tax-xewqa. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed, la tippermetti qatt li jiena nifjeret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Thank you, God. Thank you, Lord. Mulej, inti tajjixna b'sagrament tal-aġeb biex tqawwina għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk biex blajnuna tal-anġli
tmexxina fi triq tas-salvazzjoni u s-sliem bi Kristu Sidna. Nirringrazzja l-Anawim li dar Giuseppa De Bono li kull sena tieħu ħsieb torganizza kemm din il-qudiesa kif ukoll ċelebrazzjonijiet oħra li jċċelebraw il-ħajja. Ma ninsewx li l-ħajja mhux biss dik li naraw u li missu bidejna, imma fuq kollox il-ħajja ta' dejjem, il-ħajja ma' Alla hija l-ola mod, l-ola tejp ta' kif nistgħu ngħixu. Il-mulej magħkom. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Kantaw flimkien innu lill-Madonna, mbagħad nitelgħu fil-kappella ħanejdu 3 Ava Marijiet. ġejt qudiemek nitlob qalbi kollha tama fik dan il-jum ta' sabiħ imħab irrid nagħtik. Ave Maria